l-għal hinu għat 8:30 u nistedinkom sabiex tinaqdu maħna live fi Studio 6 ġewwa l-Marsa sabiex natu bidu għal-program tal-lum fis-sustanza. L-aħbarijiet din il-ġimgħa ma jistax jonqos li kienu kollha konċentrati dwar il-każ tal-eks kummissarju Ewropej is-Sur John Dalli. U fil-fatt illum għandna l-ewwel intervista live fuq Television Malti mas-Sur John Dalli li qiegħed hawnhekk magħna. Passoltu nibda billi nintroduċi l-preżentatur l-ieħor ta' din il-programm Robert Musumeci. Nsellimlek Robert, u forsi tajjeb li nibdew dan il-programm billi fuq ta' tiħarsa kronoloġikament ta' kif ġraw il-fatti f'dan il-każ. Ekku, dan ikun opportun ħafna li biex kwieħed ikun jista' jinterpreta il-fatti veri u il-fatti kif huma, naħseb li kien opportun li wieħed jifhem ftit l-avvenimenti kif ġraw u kif saħħu. U xtaqt lill-reġija permezz ta' l-ewwel screenshot, f'Awwissu 2010 John Dalli kien ippreżentat b'żewġ rapporti tal-PricewaterhouseCoopers dwar it-tabak. Eventualment, fis-6 ta' Jannar 2012 kien hemm laqgħa ma' avukat Malti illi rrid ikun jaf aktar dwar il-pożizzjoni tal-Kummissjoni dwar is-snus fl-Ewropa. Is-snus hija tip ta' tabak illi huwa permess illi ikun mibjuħ fl-Iżvezja, però sallum anke hemm ormai hemm sentenza tal-Qorti Ewropea illi ma jistax jiġi ċirkolat fil-bqija tal-Stati Ewropej. 28 ta' frar 2012 ġiet finalizzata direttiva it-Tobacco Products Directive. Hemmhekk is-Sur John Dalli, l-ex-kummissarju, Sur John Dalli kien ċertament il-persuna li ippilota u finalizza biex ngħidu hekk id-direttiva fit 28 ta' frar 2012. Fis-16 ta' Marzu 2012 l-ESTOC li hija l-European Smokeless Tobacco Council li hija għaqda tal-produtturi tat-tabak talbu biex jiltaqgħu ma' John Dalli informalment tramite persuna Maltija. Importanti ngħidu hawnhekk illi din il-laqgħa jirriżulta l-intalbet għaliex l-ESTOC semgħu xi ħaġa li hija disturbing. U tajjeb li ngħidu li da Robert sar wara li kienet diġà ġiet magħluqa. Naħseb huwa ċar, huwa ċar. Direttiva fi frar. Huwa ċar mill-screenshots huwa ċar għaliex id-direttiva ingħalqet fit 28 ta' frar 2012. U din il-laqgħa intalbet propju fis-16 ta' Marzu 2012. Bejn wieħed u ieħor. Meta kienet ingħalqet. Ġimgħatejn wara. F'Mejju għax kienu kwetati dak li kienu qed jisimgħu. Puntu, ġifieri għedna diġà illi mill-email jirriżulta illi dawn semgħu xi ħaġa li hija disturbing. Huma iddeskrivew bħala disturbing. F'Mejju 2012 dawn l-estok l-istess allura persuni jew entità illi talbu din il-laqgħa irroportaw lill-Kummissjoni u l-Kummissjoni eventwalment għaddiet lill-Olaf biex jinvestigaw x'seta' ġara lura fix-xhur. Fl-4 ta' Lulju 2012 l-istok jidher illi reġgħu talbu biex jerġgħu jiltaqgħu ma' John Dalli din darba jirriżulta l-inqas minn dak illi smajna sallum tramite telefonata. Fil-11 ta' Lulju 2012 l-Olaf infurmaw lil John Dalli illi kienet għaddejja investigazzjoni. Ġara propju illi fil-15 ta' Ottubru, allura fil-kors tal-ġimgħa l-oħra, l-Olaf ikkonkludaw din l-investigazzjoni l-għada 16 ta' Ottubru 2012 John Dalli irriżenja. Sa dwar dan wieħed forsi jespandi wkoll dwar ir-riżenja kif u kome. Illum kontu se tibdew il-proċess biex propju timmotivaw din id-direttiva. Però il-proċess ma bdejx. Ekku. Ejja nibdew l-ewwel din il-famuża riżenja. Tajjeb jiena llum ġiet pubblikata ittra li nabadt lil Barroso fejn fiha qed ngħidlu jiena meta konna qed nitkellmu flimkien jiena għatlek li se nirriżenja. Però r-realtà hija li l-proċeduri huma li inti issa trid titlobni bil-miktub ir-riżenja u jiena nwieġbed bil-miktub li rriżenjajt għalli jkun hemm bażi legali tar-riżenja tiegħi li din għadha ma saritx. Ġifieri dik irridu mill-ewwel nagħmluha ċara. Ġifieri arku xi tifhem sew, inti qed tinsisti illi ma hemmx il-motivi illi jagħtu illi il-motivi bil-miktub
illi jgħatu għallura Solijef lil din id-deċiżjoni. Dan kien hemm diskussjoni bejni u bejnu, jiġifieri jiena għatlu jiena nirreżenja, meta jkun hemm daċ-ċirkustanzi qed tifhem li llum il-President tal-Kummissjoni għandu d-dritt moti bil-Trattat tal-Lisbona illi jgħid il-Kummissarju jirreżenja. U jiena bażikament llum li ktibtlu huwa biex jgħidli li jiena tajjeb ġejt mitlub nirreżenja taħt dik il-klawżola tal-liġi. Nistgħu niċċaraw ftit għall-minqiet jara għandna għal minn forsi ilu jisma' dwar direttiva u snus u mhux snus. Din id-direttiva x'tinkludi fiha u x'ipprovajtu tagħmlu u għaliex hija importanti di. Din hija direttiva għandha x'taqsam mas-saħħa pereżempju. Simon, 700,000 fruħ imutu kull sena minħabba t-tabak. Dak jfisser il-popolazzjoni kollha ta' Malta f'seba' xhur. Tinqeret. Daqshekk importanti dak li konna qegħdin nagħmlu. Jiġifieri aħna d-direttiva li konna qegħdin nagħmlu hija biex nikkontrollaw iktar il-mod kif qed jiġu prodotti u mibjuha s-sigaretti bil-oġġettiv prinċipali illi nevitaw li ż-żgħażagħ tagħna jibdew ipejpu minn kmieni. Statistika li għandna wkoll hija li 70% ta' dawk li jpejpu bdew ipejpu qabel kellhom 18-il sena. U aħna l-attak tagħna huwa ta' fuq TPE illi kemm jista' jkun ma jkunniex din il-ħajra illi iż-żgħażagħ tagħna jabtuna l-vizzju għaliex konna qegħdin nagħmlu. Konna qegħdin nikkontrollaw kif jiġu prodotti il-pakketti tal-sigaretti b'mod illi 75% tal-ispazju ikun meħud minn ritratti daqsxejn koroħ ta' xi jista' jagħmellek it-tibjib. Barra minn hekk konna qegħdin nibbenjaw ukoll ċerta flavors, ċerta illi ħwawar illi jagħmlu s-sigaretti iktar attraenti l-iktar għat-tfajliet. Illa għaliex għakejn l-istatistika li għandna hi illi għalkemm it-tibjib b'mod perċentwali qed qiegħed jonqos l-Ewropa, però fis-settur ta' nisa żgħażagħ il-perċentwali qiegħed jiżdied. U daw pereżempju meta l-produtturi jagħmlu sigaretti li jtemu ta' vanilja u ta' strawberry u ta' ċikkulata u daw l-affarijiet l-oħra kollha iktar iħajru kat-tibjib. Skorri, barra minn hekk konna qegħdin nikkontrollaw ukoll il-tabak illi ma jiġix impejjeb. Smokeless, jiġifieri snus illi tomodu. Jew inkella tabak illi titfaw fi mnieħrek, snuffing. U affarijiet oħra minn daw. Ukoll electronic cigarette. L-electronic cigarette, naturalment, ħafna jaħsbu għax electronic cigarette mhux perikolus. Però fir-realtà, il-cartridge tal-electronic cigarette, tant fih nikotina, illi kważi għajdu li jiena cartridge wieħed huwa daqs pakket sigaretti. Tajjeb, u konna nillimitaw allura l-livell ta' nikotina li għandu jkun hemm f'dawn l-electronic cigarettes. Intervista li tajt il-bieraħ lill-Malta Today il-Matthew Vella, inti għadt mod inekwivoku, kategoriku, there are elements in the commission that are not happy with the directive. Din ma kienx an easy ride għalija. Elements in the commission mean? Le, huma l-elementi li ta' servizzi ġenerali. Nista' ngħidlek pereżempju, aħna meta jiena qed ngħidu għalaqt direttiva fl-aħħar ta' frar, dan ma jfissirx li mbagħad saret liġi, dak konna ħanibdew il-proċess, jiġifieri dan għaddejna minn dak li nsejħulu impact assessment li fi aħna nippreparaw rapport dettaljat tal-implikazzjonijiet kollha ta' dak li qed nagħmlu fuq is-saħħa tan-nies, l-ekonomija, kemm se jaffettwaw nies ekonomikament ukoll, fuq l-ambjent u affarijiet oħra minn daw. Dan mbagħad imur quddiem bord tal-apposta indipendenti li janalizza daw l-affarijiet kollha. Daw l-inna meta għaddejna l-ewwel darba għax din hija direttiva daqsxejn taħraq, bagħtulna lura biex nagħmlu xi amendamenti fil-proposal li konna qegħdin nagħmlu. Korrett ngħid li dawk l-emendi kien hemm tentattiv biex tippruvaw tirrilassaw mhux f'dak l-istadju. U mbagħad għaddejna t-tieni impact assessment, ġifieri għaddejna żewġ impact assessments. U konna lesti biex nillonċjaw dak li nsejħulu inter-service consultation, jiġifieri li d-direttiva issa aħna qasmuha ma' d-dipartimenti kollha tal-Kummissjoni biex kull dipartiment jara fil-kuntest tad-dipartiment tiegħu. Però kien hawn il-ċans ta' dawn il-produtturi tat-tabak anke ta' smokeless tobacco li forsi jekk iridu jaraw xi ħaġa titranġa kien għad baqalhom iż-żmien li titranġa. Nista' ngħidlek illi f'dal-perjodu kollu kien hemm ħafna laqat bejn dawn il-produtturi tat-tabak u ħafna elementi oħra fil-Kummissjoni. Tajjeb, jiġifieri jiena naf b'ħafna laqat illi saru tajjeb ma' kummissjonarji u anke ma' kabinetti ta' kummissjonarji.
Pero dall-inter-service consultation li kellu jisir fil-25 ta' wissu ġi post bitra l-intbatet mill-segretarju ġenerali tal-Kummissjoni u mill-head tal-Legal Service tal-Kummissjoni. Għax qalu li rridu jiddiskutu ftit ieħor. Hemmhekk fej kien hemm il-pressjoni biex aħna inħaffu il-miżuri li konna qegħdin nagħmlu. Dwar il-mistoqsija ta' Simon, jiena nixtieq lir-reġija turina ftit screenshot 1. Fej fi klip 1 jirriżulta li fi 28 ta' frar tal-2012 il-direttiva ġiet iffinalizzata wara kif qal is-surda li kien hemm il-proċess għadda minn żewġ livelli biex ngħidu lek. Dak kien 28 ta' frar 2012. Ma nafx kux possibbli naraw il-screenshot. Però biex screenshot. Però appuntu. Issa jekk naraw it-tieni screenshot, mela hemmhekk qed naraw 28 ta' frar 2012. Jekk naraw it-tieni screenshot, l-estok għamlu l-kuntatt fis-16 ta' Marzu 2012, jiġifieri ġimgħtejn wara. Il-mistoqsija ta' Simon hija pertinenti ħafna. F'dak l-istadju, is-16 ta' Marzu 2012, x'kienet il-possibilità reali illi dak li ġie deċiż addirittura fi 28 ta' frar jinbidel jew jiġi modifikat. Dan il-band tispiċċa x'tajb li ngħidu l-projbizzjoni, dik kienet qed tidehom il-projbizzjoni fl-Unjoni Ewropea. Dan l-istatasar kien li jippersuadu nies oħrajn fil-Kummissjoni, jiġifieri nies f'dipartimenti oħrajn fil-Kummissjoni. Inkluż id-dipartiment tiegħek? Id-dipartiment tiegħi ħalluh barra. Ma ltaqgħux miegħu għax id-dipartiment tiegħi kienu jafu l-linja li qed jieħu. Però tant jidher jirriżulta inqas minn dak il-aħar tissa fil-medja, il-laqa rridu jagħmluha miegħek. Anke jekk inti m'għandix. L-eskużi, il-laqa rridu jagħmluha miegħi biex jippersuaduni biex jiena nibdel il-pożizzjoni. Però jiena qatt ma tqajt magħhom daw wara li jiena finalizzajt. Wara li finalizzajt id-direttiva mal-nies tiegħi, jiena qatt ma ltqajt ma ebda proxmu biex niddiskuti daw l-affarijiet. Però irrid ngħid hawnhekk ukoll illi għalkemm setgħu saru ħafna affarijiet u għad jistgħu jsiru ħafna affarijiet għax l-inter-service consultation għalhekk isiru biex jiġu mirquma u emendati ħafna provvisti. Aħna dejjem żammejna il-pożizzjoni tagħna b'saħħitha ħafna fuq il-kontrolli tat-tabak. Fil-fatt inti qed tu nikwota. Probabbilment għalhekk qegħdinhaw. Hawnhekk nikwota kien qed li l-projbizzjoni li kieku tneħħiha kien ikun qatt ta' ġen u suwiċidju politiku li xaħat. Għaliex diġa? Interpretaj għaliex fuq pereżempju partikolarment fuq is-snus. Dan hemm kawża, hemm sentenza fil-qorti. Issa, meta inti il-mod kif jaħdmu l-istituzzjonijiet u s-sistemi fl-Ewropa li kollok ħafna minn daw li nsejħulhom NGOs, jiġifieri n-nies illi ikunu ħafna minnhom b'mod volontarju jaħdmu għal ċerti kawżi. U għandna minnhom b'saħħithom ħafna f'dak illi huwa l-ġlieda kontra t-tipib. Illi tmur u tipprova tiffaċċjhom u tgħidilhom. Isma' dak għandna sentenza fil-qorti ta' issa dik aħna se nagħmlu liġi li dik ma toġġ iktar. Teħ tkun hija jiena interpreta bħala suwiċidju politiku. Allora kienu kull aħjar taħseb illi inti kieku ipotetikament kellek kuntatt ma' dawn in-nies. Għaliex inti jirriżulta kif qiegħed tispjega l-fatti, jirriżulta li inti ma kellek l-ebda kuntatt. U allura kważi kważi kien ikun aħjar kieku inti kont konxju ta' dak li qed jiġri, wara kważi kważi nazzar dan li forsi m'intix hawnhekk illum. Le, konxju li qed niġri jiena għal tal-apposta għamilt żewġ laqgħat. Waħda ma dawk kollha li huma kontra t-tipib. U għamilt laqgħa oħra ma dawk mal-kumpaniji kollha tas-sigaretti. Tajjeb dan huwa b'mod pubbliku ta' saru fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu. Ħanaraw kien xi hemm xi elementi li forsi stajna nibdlu fid-direzzjoni tagħna, ma rriżulta xejn fil-fatt, għaliex aħna konna ħadna inkonsiderazzjoni dak kollu li issemmew f'daw iż-żewġ laqgħat. U allura, u daw kienu pubbliċi bil-minuti li ġew pubblikati. Ma jissa kun allura dik l-email kienet eżitu? Allura, l-email kienet eżitu. Daw xqalu, daw qed jgħidu. Aħna qed nisemgħu ħafna rumors. Disturbing. Li huma tankwiet, qed jinkwitawna. Tankwita li huma.